L-ismijiet magħżula mill-mexxejja Ewropej u l-mod kif twarrab il-Prim Ministru Joseph Muscat ħolqu konfużjoni sħiħa għall-istrateġisti f'Kastilja. Tantu hekk li sa mill-ewwel mumenti minn ħarġet l-aħbar dwar min se jkun qed jieħu l-ogħla karigi fl-istituzzjonijiet Ewropej, in-nies ta' Muscat għamlu minn kollox biex jikkoordinaw messaġġ wieħed ħalli jdawru l-fatti. Dan joħroġ ċar mill-mod kif ix-xandir nazzjonali ikkopja lill-Midja Laburista u ppubblikaw storja b'rapportaġġ fotokopja. L-aħbar fuq TVM kienet b'titlu li jaqra il-Prim Ministru viċin li jsir President tal-Kunsill Ewropew. Bil-Midja Laburista tgħid li Joseph Muscat kien qrib ħafna. Anke l-uffiċjal tal-komunikazzjoni tal-Gvern Kert Farrugia permezz ta' retweet tal-preżentatur Karl Stanjo Navarra wassal il-messaġġ veru kollna viċin. Għalkemm dawn il-messaġġi kollha taw l-impressjoni li l-kwistjoni kollha kienet dwar Joseph Muscat, fil-verità teżisti realtà ferm aktar serja fuq ġewwa tal-Partit Laburista, dan għaliex diġà kkargat sew il-ġirja leadership tal-partit għalkemm issa ħadd ma jaf bl-eżatt se jiġri peress li Muscat mhux se jmur fl-Ewropa. Huwa fatt magħruf li fost il-kandidati għat tmexxija tal-Partit Laburista se jkun hemm diversi esponenti Laburisti li ma jarawx għajn imgħajn. Fost dawn Konrad Mizzi u Chris Fern imma wkoll Ian Borg li diġà beda jdur il-festi biex imexxi l-kelma li qed jipponta għat-tmexxija tal-Gvern.